Se jidħlu fis-seħħ emendi leġislattivi li jindirizzaw l-isfidi tas-settur tal-kostruzzjoni, filwaqt li jkomplu jogħlu l-istandards u jsaħħu l-protezzjoni ta' terzi u tal-ħaddiema. Dan ġie mħabbar waqt konferenz tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni, Jonathan Attard, u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, Jesmond Muscat. L-ewwel avviż legali se jitratta dawk is-siti li jkunu stand-alone, fejn mhux biss iridu jaddexxu ruhom ma' ċertu kundizzjonijiet ipprovduti mill-liġi, inkluż ħinijiet, trab eċċessiv, storbju u ndafa fost l-oħrajn, imma wkoll issa b'dawn l-emendi hemm l-obbligu ta' assigurazzjoni. B'hekk, bil-liġi emendata, kwalunkwe tip ta' sit ta' kostruzzjoni, irrelevanti jekk imiss ma' proprjetà oħra jew le, se jkun assigurat. It-tieni avviż legali se jsaħħa l-protezzjoni għall-ħaddiema, b'tali mod li se jkun stipulat b'aktar mod ċar fil-liġi li jekk ikun hemm min iħaddem li għal xi raġuni jew oħra m'għandux fis-seħħ assigurazzjoni li tkopri l-impjegati tiegħu f'każ ta' korriment jew mewt, se jkun qiegħed jinżamm responsabbli personalment. Il-Misteru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni se jkun qiegħed jintroduċi l-obbligi li kull sit ta' kostruzzjoni jkun kopert minn assigurazzjoni li tipprovdi għal kwalinkwe ħsara li ssofri terza persuna. Dan ifisser li kull sit, irrilevanti jekk imiss ma' proprjetà jew le, se jkun assigurat. Dan se jipprovdi serħan il-moħħ lil kull ċittadin. Kull persuna jew kumpanija fil-qasam tal-kostruzzjoni li għandha liċenzja għandha jkollha polza ta' assigurazzjoni li tkopri wkoll l-impjegati waqt it-twettiq tal-attività tal-kostruzzjoni. Il-Ministru Attard spjega li dan il-Gvern se jindirizza l-isfidi tas-settur tal-kostruzzjoni permezz ta' interventi leġislattivi li jkomplu jollu l-istandards u jsaħħu l-protezzjoni ta' terzi u tal-ħaddiema. Hawn spjega li l-Gvern se jibqa' jieħu deċiżjonijiet kuraġġużi biex jiġi assigurat li pajjiżna jibqa' jkollu sistemi fis-seħħ li huma effettivi u effiċjenti fil-ħarsien tal-partijiet kollha involuti. Il-Ministru Attard sostna li b'dawn it-tibdil fil-liġi ġie estiż l-obbligu tal-assikurazzjoni anke fuq sit magħruf bħala stand-alone biex jiġi provdut serħan il-moħħ lil kull terza persuna li tista' ssofri danni. Hawn fakkar li qed issir fl-istess waqt li ġie msaħħa l-obbligu li jkun hemm Employers Liability Insurance. Dawn l-emendi li qed isiru fil-liġijiet sussidjarji marbuta mal-kostruzzjoni għandhom l-iskop li jassiguraw li kull sit ta' kostruzzjoni ikun kopert b'assigurazzjoni fil-konfront ta' terzi, inkluż dawk is-siti li ma jmissu mal-ebda bini ieħor, dawk li ma juża bħala stand-alone. Fl-istess waqt ukoll rajna li nsaħħu dik li hija kopertura tal-ħaddiema, l-ħaddiema li jkunu fuq is-sit fejn qed ngħidu li jekk employer ma jkollux fis-seħħ polz tal-assigurazzjoni li tkopri lil ħaddiema se jkun qiegħed jinżamm responsabbli personalment.